huma regolamenti restrittivi u bla sens li ma jsirx dibattitu waqt it-tellieqa għal kap nazzjonalista. Dan intqal mill-editur eżekuttiv tal-Malta Today, Kurt Sansone, waqt kollegament fil-programm Sibt il-punt fuq One. Hawnhekk Sansone semma wkoll il-fatt kif il-kandidati ma jistgħux jisemmu lil xulxin. Il-fatt li m'hemmx dibattitu huwa bla sens, restrittiv u assolutament ma nistax niffigura fi. Imma mbagħad li laqas jistgħu semmu lil xulxin. Sansone tenna li l-Partit Nazzjonalista bħalli kieku mhux jafda li ż-żewġ kandidati sabiex jiddibattu. Qal li l-essenza f'tellieqa biex jintażel il-kap nazzjonalista u l-kap tal-oppożizzjoni li jmiss illi jitħabtu l-idejat. L-editur eżekuttiv tal-Malta Today qal li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jibati minn mentalità ta' assedju, anke minħabba l-firdiet bejn id-diversi fazzjonijiet li hemm fil-partit. Sansone qal ukoll li b'dawn ir-regolamenti il-Partit Nazzjonalista apparti li qed jimponi fuq il-kandidati, qed jimponi wkoll fuq il-ġurnalisti u l-medja.